Lajja, dan huwa l-mod kif Martin Scicluna deskriva l-argument li bidliet f'avviż legali li jirregola l-universitajiet inaqsu l-kwalità fl-edukazzjoni. Argument li qed jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil tant dwar is-suġġett resa' mozzjoni fil-Parlament. Wara li tul il-ġimgħa li għaddiet tkellem dwar dan f'konferenza tal-aħbarijiet, iċ-chairman tal-Kummissjoni għall-Edukazzjoni ogħla ħass li għandu jerġa' jagħmel punti jew ċar permezz ta' artiklu fit-Times of Malta. Scicluna kiteb kif l-avviż legali biddel biss il-kriterji li wieħed għandu jsegwi biex ikun eleġibbli japplika. Xi ħaġa li fi kliem Scicluna saret f'interess nazzjonali biex ikun stimulat aktar investiment fil-qasam edukattiv, investiment li minnu tista' tibbenefika l-ekonomija Maltija. Fisser kif l-avviż legali tal-2012 kien jippermetti li f'Malta jkun tip wieħed università bħalma hija l-Università ta' Malta f'Tal-Qruq. Dan fi żmien li jeżistu universitajiet oħra li llum għandhom fama ta' suċċess internazzjonalment. Scicluna tal-eżempju ta' universitajiet tekniċi Ġermaniżi li ma joffrux biss dottorat. Kif ukoll l-eżempju ta' diversi universitajiet żgħar li jispeċjalizzaw fil-liġi, il-kummerċ, l-arti u d-disinn. Iż-żmien inbidel u l-istess għandha tagħmel Malta, żied jiddikjara Martin Scicluna.